Nsemmilkom bib nil-akom għal reazzjoni tiegħi tal-polos tal-Liverpool ta' Round of 16 tal-Europa League fej ġejna kontra tim Czech Republic Sparta Praha illi fl-opinjoni tiegħi għalla volja ġidna dro favorina xorta ma nistawx ma il-miħalla bu kontri għax ovvjament dakollox ġejna ma timmu xaħjar minnu ma jfissirx illi 100% ħanaddu, pero jgħanna minn li bl li għanna minn dal-visibilju tangeriz li għanna għanna biex naddu. Ġidna tajba li dażmin fe għanna krizi ta' inġeri s-istatajt, bissa forsi meta jħarraġ dal-video forsi konna ħbar tajba li salaħħu nunes ħajkunu Available bil-karbaka Final kifu kol, forsi jt'kun ottimissi z-zejt, emma sabbo slaj u Pero, mħalli, muħċin dur maħallew sa' fuq suġġettiħor, somma l-ritnejtu, li ġidna tajba li evitajna timijiet pal-Roma, maħalli għamar sejn, sajna ġejna kontri Milan, daw timijiet illi bil-krizi tajnġeriz li għanna evitajna l-ħajar timijiet possibli, ovvijament ma baj l ma sajni maħħom għax palna kienu spiċaw -ja lew fil-grup taħħom. Imma din il-pod ta' europa League ta' ti ċans il-reserves pal kelleħer forsi t-simmi u daw t-tip ta' players li u koll iktar esperienza l-Conner Bradley sakkerm klop ma jarax player ta' l-11 u ntiħ il-mistriħ. Pero tina ta' opportunita forsi għal-żaz uħra li għamlu d-debut ta' xoħma l-Liverpool. Pal, per esempio, ufti ta' jemilu me ta' l-Liverpool kaxlu l-lu tina r-bobuji d-debut ta' Jaden Denz li dan u għattakkant ta' 18 sena li jek musir zbaljat fil-Premier League tal-Under 18, under, under 21, eh, ma' dimiex ħaġa li ċert fuqa. Min xi 15-14 logħba s 15 jew goals aw 16 goals sorry. Imma s-servi pala esperjenza li ma jinsieqat il dazzadu li n naraħ jiena ta' minuti. L-ewwel lek ta' din il-partita ħadd intlaf fis-7 ta' Marzu ġol eh, l-ground ta' Sparta praħa, u nittamaw li ċertu players pal-salaħ jow konate, jow għandek għet minnom McAllister, Soboslaj, jek jek kontra City, jek jirritorna Soboslaj, insomma, ma la boċi ovvjament, jek la fajt kunu sejri nżina u bat memx tamel, imma nemmen illi bit-tim li noħorġu nistaw nistaw nal-u għaf u ovvjament, li għanna favorina u kolli t-tini l-għalleg nil u jekk l-ewwel e, leg kollox imur favorina it-tieni leg m'għandux kun problemi, ovvjament jiena mhux qed nipprova nkun persuna li ngħid pa' speċi li isma' żgur ħanthom kaxkir għal daw. E, Marriċ nur dik l-indikazzjoni, pero e, nemmen eħe il kwalità li għanna għaddu faċilment. Issa jek qed ngħid faċilment ma jfissirx li sabab b'xej u tminja b'xej u dal iskorline Nemmen li Liverpool ma nix problemi. Ħalli maħilkom xi iktar ħin. Li grazijakom tal-ismajtu reazzjoni u nawguralkom il-ġurata tajba. Grazzi.